Il-politika jforza il li biha tista' tagħmel il ġit li twetta' il-bidla l-aħjar dan sostnietu l-President tal-Parlament Ewropew Roberta Mezzola meta l-erba ndirizzat li l-folla miġbura waqt il-mass meeting fi Piazza Tritoni fejn faknet kif l-indipendenza u sħubija fl-Unjoni Ewropea s-sarfu fu vizjoni ta' Malta ħjar, Malta Independenti Ewropea. Il-President tal-Parlament Ewropew għalet li l-pajis ħa u vizjoni sħiħa fejn id-dizabilta miex ostaklu fejn il-mara tikber f'karigi fejn jittihdu d-deċizjonijiet fejn il-pajis jġilet kontra l-korruzzjoni u fejn iċ-ċittadinanza li ħadem għalija George Borg Oliver ma tkunx għal U aħna edin fil-politika biex natu direzzjoni biex nideċidu u mmexxu fl-aħjar interess tan-nies. It-kelmet u koll dwar l-oli tal-ħajja kif spiegħat li ċittadini mal-tina tisibu diffikulta biex -ah -um il mal għal ta' kull-jum. il president tal parlament Europo ust ukoll u kol li jem bżon li l-għvern jinvesti f-setturi ekonomiċi ġodda. Aħna rridu ekonomija fejn il-ħaddima u minna ħaddem jaqilaw il-flus. Irridu il ekonomija li tferra l-ġit fil-but tal-ħafna u mux ekonomija fejn il-ħafna jaħdmu biex jifawru l-bwiet tal-ftit. Waqt il-diskors taħħa Roberta Metzola t-kelmet u kol dwar l-ambjent fil-waqt il-li dwar għawdex saħet li din il-gżira tista' tkun il ofol ta' tranzizjoni digitali fil-Europa u model l-ambjentali mill-laqwa. Fil-diskors taħħa Roberta Metzola kundannat li l-gvern ekkif stqarret li ma t-istax ta' fil-bax milli li t li l-vulnerabli u li l-min verament għandu bżon. Roberta Metzola li jittama taħħa malta tiġim il-poplu Malti u li taħdem sabiex Malta direzzjoni t-tajba għal ixtemmen li, li blaqa l-determinazzjoni se naslu. Iva, Malta għawdex jista jkollon futur izbaħ. Iva, pajjis li ġeddet l indipendenza fl-Unjoni Ewropea. Iva, bittama u l-kuraċ kapaċi naslu. Preżenti għal mass meeting fi Pjazza Tritoni kienem id-Deputati Nazzjonalisti kifu ukoll il-kandidati li se jikkontestaw għall-elezzjoni tal-MPs fi sem il-Partit Nazzjonalista.